Il-Partit Nazjonalista għet jistiden l-Gvern biex jitwaqqaf Task Force Nazjonali biex sem ta' zewċnaħat naħat tal-Kamra fl-imkien ma' l u l-esperti fil-qasam finanzjarju għalli Malta terġa' tkun fuq l-istar bajda fl-issar zmin possibli. Ekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek fil-dawl tal-fat l-Financial Action Task Force l-FATF podġa l-Gvern Malti fuq dik marufa bħala l-Grey List. Et nistiden l-Gvern li jena għatmana biex inwaqfu task force nazjonali biex Malta terġa tkun fuq il-lista l-bajda fl-aqsar smin possibli. L-FATF terġa til-taqa fuq Tubru u Malta tri terġa tkun fuq l-agenda. Din id-darba biex nerġa u morru fuq il-lista l-bajda. Din il-pozizjoni meħuda minn din l istituzzjoni ta' reputazzjoni fuq livell dinji Mejusa bħala assis kontra l-ħasil tal-flus u għaslet wara l-inħasset il ħtijġa li kunu investigati baktar reqqa l-akkużi ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus fil-ħidma tal-gvern Malti. id deċizjoni sfortunatament tistessar raff effetti seri u negativi għall-ekonomija ta' pajizna. Bek il-gvern Malti sar l ewwel wieħed ta' stat membru tal-Unjoni Ewropea li spiċċa fuq din il-lista e kif ma ta' pajizna issa żdiet ukoll il-gvern tar-Rumanija dwar dawn l-axar zviluppi il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grech esprima dispjaċir tiegħu għax li danu kastik fuq l-poplu malti għawċi kollu. Tenna li danu moment li flimkien naħdmu għal konsensus nazjonali. Ninsab dispjaċut ferm li pajizna t fuq il-lista l griża tal-Financial Action Task Force. Danu ma fuq il-poplu malti kollu. Damu ix il-moment li nerġan fakkara għaliex. Wasalna saw. Iżda l-mument illi naħdmu biex nilħu konsensus. Nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazjonalista għalli jinsaf fiduċjus li flimkien bħala poplu wieħed nistaw nelbu din l-sfida kif għalibna l sfidi l gbar tal-li moddi. Bħala gvern alternativ, il-Partit Nazjonalista jwiet li dejjem mitejjeb reputazzjoni ta' Malta billi tassew iżit il-trasparenza, jipromov l-integrità, iżid l-skrutinju u jibdel il-mentalità fl-ola istituzzjonijiet tal-pajis fos dawk il-pajizi li jidru il -il li saħu biex il-gvern Malti jispicċa fil-grey list emdaq tal-Istat Uniti. Malta jissa tispicċa fuq lista li tinkludu koll l albanija -al il-Zimbabwe, il-Panama, il-Sirja u l-Yemen.